Fi żmien ftit jiem se jinħarġu l-akkużi formali fil-konfront tal-membri tal-Korp tal-Pulizija li kienu nqabdu f'nofs skandlu marbut ma' abbuż fl-overtime kif ukoll rekit ta' ħlasijiet minn taħt u ċitazzjonijiet maħfura. Sorsi mid-depo jkonfermaw ma' Net News li l-akkużi se jkunu relatati ma' dikjerazzjonijiet folots u frodi. Fuq l-akkużi ta' frodi mill-Pulizija l-pina taf tkun priġunerija minn 2 sa 9 snin. Dan f'każ li l-ammont ta' ħsara jeċċedi il-5,000 euro. Aparti minn hekk il-pina taf tiġi miżjuda bi grad minħabba li huma uffiċjali pubbliċi. Net News jista' jikkonferma li l-uffiċjali tal-Pulizija mhux se jiġu akkużati b'ħasil ta' flus. Kienu mill-anqas 37 il-membri mill-fera ta' traffiku li kienu ġew arrestati bħala parti minn investigazzjoni dwar dak li l-Pulizija s'issa sostni li hu abbuż fl-overtime. Minn barra stejjer ta' eluf ta' euro fi ħlasijiet minn taħt, fi frar kienu kixfu wkoll stejjer ta' teddit fuq uffiċjali oħra tal-Pulizija, relazzjonijiet intimi bejn pulizija, forma ta' tpattija, serq ta' fjuwil, xibka ta' ħbiberiji, ċitazzjonijiet maħfura b'mod abbużiv u ħafna aktar. Il-persuna li esponiet din il-korruzzjoni fil-korp tal-Pulizija stqarret li uffiċjali ġabru flus ta' protezzjoni minn kumpaniji ta' kostruzzjoni u oħrajn ta' trasport biex jalqu għajnejhom għal kontravenzjonijiet ta' traffiku u ksur ieħor tal-liġi. Il-whistleblower żvela li diversi membri tal-korp kienu qed jiġbru flus u rigali mill-kumpaniji fi prattika li kienet ilha għaddejja għal numru ta' snin. Il-flus kienu jidħlu f'kont bankarju amministrat minn uffiċjal tal-Pulizija partikolari u wara dan kien iħallas lill-bqija.